Imma jidher ċar, jidher ċar li l-Ministru Ostingat irid jiddevja l-attenzjoni minn fuqu biex jaħbi l-akbar skandlu politiku fl-istorja ta' pajjiżna fejn għal darba wara l-oħra il-Gvern Nazzjonalista kellu qudiemu l-għażla jew li jmur għal gas biex jiġġenera d-dawl f'pajjiżna u allura ir-rati tad-dawl kienu jkunu orħos l-ambjent u s-saħħa tan-nies kienu jmorru aħjar għaliex hija sors enerġija li ma tniġġis jew li nkella tmur għaż-żejt. Din kienet ir-reazzjoni tal-Partit Laburista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret tard is-sibt wara nofsinhar wara l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tal-kelliem Laburista Evarist Bartolo u l-kandidati Laburisti Manuel Mallia u David Farrugia Sacco mill-Ministru Austin Gatt. Iżda Evarist Bartolo jgħid li l-Ministru qed jipprova jiddevja l-attenzjoni fil-waqt li l-familji huma arrabjati. Min qiegħed immur fid-djar bħalma qed nagħmlu bħalissa aħna. Tinduna l-familji kemm huma arrabjati għal dan l-akbar skandlu nista' ngħidilkom jien dħalt għand ħafna familji nazzjonalisti li huma arrabjati ħafna għal dak li qed jiġri u qalu tajjeb aħna nirċievu il-kontijiet bil-għoli u ħadd ieħor jieħu il-commissions minn fuq darna. Evarist Bartolo spiega li l-email li ġiet żvelata fuq it-Times minn fuq Facebook ma kienx mill-paġna ta' Facebook tiegħu, iżda fil-verità huwa kien biss it-tegjat fiha. Minħa l-oħra, il-kandidat Laburista l-avukat Manuel Mallia spiega li jukin l-avukat tal-aħwa Farrugia f'każ li m'għandux x'jaqsam xejn mal-każ tax-xiri taż-żejt. Mallia jgħid li Austin Gatt jinsab fi stat ta' paniku. Waħda għandek persuna illi tidher fi stat ta' paniku. Għandek persuna illi donnu qed jipprova jiġbor informazzjoni biex jipprova jara dal-imbirkien emails kif oriġinaw. Għandek persuna illi donnu qed jinformah, nista' nassigurah jien, huwa persuna li qed jitħaq bih għax qed jgħidlu l-falz. Fil-waqt li jgħid ukoll li l-akkuża ta' frame-up ma tagħmilx sens. Frame-up, skużi, jien x'ivvintajt. Jien laqbad xi emails u tajthom xi ħadd biex jiġu pubblikati. Jien laqat jiena qatt il xi ħadd kif jikteb f'dawk l-emails. Laqat jiena qatlu jekk għandux jgħid li ltaqa' mal-Ministru jew ma ltaqax mal-Ministru. Laqat jiena qatlu isma' biex jinkiteb jekk għandux xi konnessjoni ma' kumpaniji barra u x'qiegħed isir. Skużi, x'frejma, x'qiegħed nivvinta jien. Min-naħa tiegħu l-avukat David Farrugia Sacco li qal li kien l-avukat tal-aħwa Farrugia f'kawża ċivili sfida lil Austin Gatt biex jissostanzja dak li qal. Personalment qatt m'għamilt dan li jiena ansi kontra kull tip jew forma ta' ħaġa żlejali u frejma pija xi ħaġa totalment żlejali u nistiednu jissostanzja aktar dak li qiegħed jgħid, mhux sempliċement kif qal il-kollega tiegħi Dr. Mallia li jitfa' it-tajn fuqna. Fil-waqt li ħabbar li ju, Evarist Bartolo, kif ukoll Manuel Mallia kienu ser iresqu kwerela. Sejrin nipproġiedu legalment kontra tiegħu permezz ta' kwerela fil-qorti apposita, ossija taħt il-dispost tal-kodiċi kriminali fej qegħdin nikwerelawh. Din ikwerelawh il għaliex bil-klim tiegħu huwa naqqas il-ġieħ tagħna il għaliex m'hemm l-ebda interpretazzjoni oħra meta wieħed isemmi frame-up illi sar minna fil-konfront tiegħu.